taf li żejt tarik li tal-karozzi jagħmel ħsara kbira lill-ambjent, taf jiġri minnu żejt tarik li tkun armajt fis-sink. Barra milli jista' jsott il-kanen tiegħek iż-żejt li jasal fil-baħar minn ġodranaġġ jiklaq fil-wiċċ tal-ilma. Jagħlaq l-ossiġenu jidħol fil-baħar u joqtol il-ħut u l-ħlejjaq li jsibu ruhom taħtu. Ovvjament jagħmel ħafna ħsara jekk inti tiddisponi minnu fejn suppost, per eżempju jien telaq fl-art, ovvjament kemm se jagħmel ħsara dik l-erja kif ukoll jista' jsib jgħalek jinżel ġibieri l-isfel lejlart u filament jista' wkoll fi kwantità jagħmel ħsara wkoll it-table water tagħna. Inżilna fil-pjazza ta' raħal ġdid biex naraw in-nies kemm jafu fuq dan is-suġġett. Ġo vażett, ma nagħmlux fil-garbage qed nixtru żejt fil-garbage, nixtru ġo vażett u mbagħad m'għandix alternattiva. Ikolli nagħmel fil-garbage biex naraw. Ċippa qabel, kont imbattlu bil-lembut ġo gallun tal-plastik, kif jintela mur għandu konsum ngħidu sana mal-biha. U jidher kieni huwa speċi da. Allum ma tantx għadna nużaw ħafna, ħafna mill-affarijiet nagħmluhom ġo l-ovina u ż-żejt, però meta nużaw nixtu ġo ġeriken u meta mmorru narbnu stajting bin naħduhom magħna u narbu hemmhekk. Morna l-kunsil ta' raħal ġdid biex naraw jekk hawnx servizz għal nies biex iż-żejt jiġi riċiklat minn flok mormi fid-dranaġġ. Iż-żejt tal-ikel jintrema billi n-nies iċemplu u jinġabar mal-balki refuse. Dawn mbagħad jittieħed ġewwa kumpanija apposta biex da jinqalep għal biodiesel u mbagħad jinbih għal vetturi. Aħna minna servej biex naraw kemm hemm nies li jafu bih dan is-servizz tal-ġbir ta' żejt u kemm minnhom lesti biex jużawh. Minn dan is-servej rajna li l-maġġoranza tan-nies jarmu ż-żejt fis-sink għalkemm jafu li ż-żejt iħammex l-ambjent. Rajna wkoll li ħafna min-nies ma jafux li hemm servizz apposta li jiġbor iż-żejt maħruq minn wara l-bib tad-dar. Ħafna min-nies qalu li lesti li jibdew jużaw dan is-servizz issa li jafu bih. Kif għandna narmuh iż-żejt? Ħalli l-borma biż-żejt tibred sew. Ferraq iż-żejt ġo vażett jew ġo l-xilanda tal-plastik u meta timtela l-landa ċempel il tal-balki refuse biex jiġu jiġbruha jew inkella mur instess bil-karozza ġewwa bring inside u arm iż-żejt tiegħek fil-lanet apposta. Issa li taf kif tarmi iż-żejt, għamli l-parti tiegħek u armih kif suppost.